Il-Korp tal-Pulizija skatta l-proġett ta' pulizija fil-komunità fit-12 il-Belt u Raħal. Dan wara l-intem suċċess proġett pilota fil-lokalità tal-Mellieħa u li ra l-effettività tal-preżenza ta' uffiċjali ta' pulizija. Preżenza blan aħħari li tkompli titkattar il-fiduċja tal-poplu fil-Korp tal-Pulizija fil-waqt li jiżdied l-element ta' sigurtà fit-toroq Maltin u Għawċin. Bħala parti minn dan il-proġett issa 12 il-Belt u Raħal se jaraw preżenza ta' 28 uffiċjali tal-Pulizija maqsumin f'6 timijiet differenti. Żewġ timijiet separati b'4 uffiċjali tal-Pulizija kull wieħed se jkopru l-lokalitajiet tal-Fgura u l-Mellieħa. Intant se jkun hemm 4 timijiet oħra b'5 pulizija kull wieħed li se jkopru dawn il-lokalitajiet. L-ewwel tim se jkopri l-lokalitajiet tal-Imdina, Ħaddingli, ir-Rabat u l-Imtarfa. It-tieni tim se jkopri l-lokalitajiet ta' Marsaxlok u Birzebbuġa. It-tielet tim se jkopri Pembroke u Swieqi u r-raba' tim se jkopri l-Belt Valletta u l-Furjana. Ir-residenti ta' kull lokalità ser ikunu qed jirċievu fuljet bid-dettalji ta' kull uffiċjal tal-Pulizija biex bekk tkun iffaċilitata l-komunikazzjoni magħhom. Dan il-fuljet se jkun qed jinkludi mezzi alternattivi ta' kif il-pubbliku jista' jagħmel kuntatt mal-Korp tal-Pulizija. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha tnieda dan il-proġett, One News tkellem ma' Surġent Daniela Mikallef li ser tkun qed tmexxi t-tim responsabbli mill-lokalitajiet tal-Imdina, Ħaddingli, ir-Rabat u l-Imtarfa. Tkellmet dwar ir-responsabbiltajiet tal-kunt istabbli fil-lokalitajiet. Dan inti jrid ikollok kunt istabbli u dedikat. Jiġifieri toqgħod titkellem man-nies, joqgħod jagħmel il-ħin tiegħu barra fit-toroq fejn inti batt il-ħin tax-xogħol tiegħek tix barra fit-triq, ħadd tmur inti minn jeddek ħadd titkellem man-nies ħalli f'ment tilqa' l-menti u dejjem inti bil-mod bistħarriġ u bil-action plan sewwa ħadd bil-komunità. Waqt l-indirizz tiegħu f'konferenza tal-aħbarijiet il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà sostna l-importanza ta' dan il-proġett sabiex il-Korp tal-Pulizija jkompli jikseb riżultati mill-aktar pożittivi. Sostna kif il-preżenza tal-Pulizija fil-lokalitajiet madwar Malta mistennija tnaqqas il-kriminalità u bekk ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Għawċin. Spjega wkoll kif dan il-proġett mistenni jiġi estiż għal aktar lokalitajiet sa nofs is-sena d-dieħla. Minnaħat jew il-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri faħħar din l-inizjattiva li tagħmel parti mill-istrateġija ta' trasformazzjoni fih dan il-Korp tal-Pulizija. Ikollok Korp tal-Pulizija aktar preżenti illi jifhem il-komunità li jaħdem fiha u mbagħad ikun jista' jiġi jfittxeku mhux tfittxu int. Fejn jiġi jħabbatlek il-bieb, fejn waqfek fuq il-bankina, waqfek fuq il-pjazza sabiex inti tkun tista' titkellem mod dirett l-aktar mod apert mal-pulizija tiegħek u anke tgħaddilu dawk is-suġġerimenti li hemm bżonn ta' kif temmen speċjalment kif il-lokalità tiegħek, il-komunità tiegħek tista' tkun waħda iktar sigur.